Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul ħabbar li ġenituri li jitilfu lil uliedhom minuri se jingħataw 7 tiem leave speċjali li jitħallsu mill-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu, Dr. Ellul spjega li din se tkun qed tapplika għal kull tip ta' ħaddiem, inkluż dawk full-time, part-time u anke self-employed. Dawk full-time se jitħallsu l-paga sħiħa, dawk part-time se jitħallsu prorata, fil-waqt li self-employed se jitħallsu l-paga medja jew ftit aktar mid-doppju tal-paga minima nazzjonali. Il-leave li se jibda japplika mill-bidu tas-sena l-ġdida japplika wkoll għal kull koppja tal-istess sess. Ġi spjegat li billi din iż-żieda fil-ġranet se titħallas kollha kemm mill-Gvern mhux se jintefa' l-ebda pis fuq min iħaddem, waqt li l-ġenituri mhux se jitilfu mill-leave jew mill-paga tagħhom. Ingħad li fl-aħħar 10 snin pajjiżna kien hawn ma' 30 każ fis-sena fejn ġenituri tilfu wild taħt l-età. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari wkoll qal li l-ebda ammont ta' leave ma jista' jħassar l-uġigħ li jgħaddu minnu dawn il-ġenituri, iżda dan il-benefiċċju se jkun qed jagħtihom ftit spazju biex jibdew jifhmu aktar ir-realtà l-ġdida. Dr. Ellul żied jispjega li din l-emenda se tibgħat messaġġ li fl-aktar mumenti mudlama is-soċjetà Maltija qiegħda hemm għal dawk il-ġenituri u tirrifletti gvern li jisma' li jirrikonoxxi l-esperjenzi umani u li jdawwar l-empatija f'azzjoni. Dan huwa leave ġdid għal dawk il-ġenituri li jitilfu tfal minuri. Kont ċar li l-ebda miżura ma tista' taffi l-uġigħ li għaddu minnu ġenituri li jitilfu tfal minuri, però bħala gvern qed nibagħtu messaġġ li s-soċjetà qiegħda hemm biex tieqaf miegħek biex ittik ċans tipproċessa ftit dak li tkun għaddej minnu u naħseb illi bħala gvern irridu nibqgħu nżommu lill-familji u lill-ħaddiema wkoll fiċ-ċentru tax-xogħol politiku tagħna biex nibqgħu nuru empatija u kompassjoni.